Ġie ffirmat ftehim bejn l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni u l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol li għandu jsaħħaħ is-sigurtà tal-pubbliku f'żoni fejn ikunu qed isiru xogħlijiet ta' kostruzzjoni. Il-ftehim ġie ffirmat mill-kapijiet eżekuttivi taż-żewġ awtoritajiet rispettivi u huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu li jelenka b'mod ċar l-impenn biex jiġu trattati materji li jistgħu jaffettwaw is-sigurtà tal-pubbliku. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità dwar il-Bini u l-Kostruzzjoni, Jesmond Muscat, qal li b'dan il-ftehim l-Awtorità se tkun qed tieħu azzjoni immedjata għal rapporti li jkunu saru li jinkludu il-menti dwar siti ta' kostruzzjoni u makkinarju abbundanti u nuqqas ta' permessi biex karozzi ma jipparkjawx quddiem siti ta' kostruzzjoni. L-uffiċjali tal-BCA flimkien mal-uffiċjali tal-OHSA ħajaħdmu flimkien biex jtejbu il-post tal-ħaddiema tax-xogħol fil-kostruzzjoni, jaraw ukoll in-nies l-ħsibijiet tan-nies in ġenerali, il-kuntratturi u d-developers. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità dwar is-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, Mark Gauci, qal li dan il-ftehim għandu jsaħħaħ ir-relazzjoni tal-OHSA mal-awtorità responsabbli mill-bini f'pajjiżna. Dal-MOU jifformalizza r-relazzjoni bejn l-OHSA u l-BCA u fil-fatt witti triq biex ikun hemm iżjed koordinazzjoni u ħidma bejn żewġ entitajiet fl-aħjar interess tal-stakeholders f'dan il-qasam daqshekk importanti għall-ekonomija tal-pajjiż. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Drinzo Azzoppardi iddeskriva dan il-ftehim bħala eżempju ċar ta' kif dan il-Gvern qed jagħti importanza mhux biss lis-settur tal-kostruzzjoni iżda wkoll lil partijiet terzi li jinsabu qrib siti ta' kostruzzjoni. Inħares il-qoddim li dawn iż-żewġ entitajiet fl-ispeċjalizzazzjoni partikolari tagħhom ikomplu jżidu l-ħidma tagħhom filwaqt li flimkien jkomplu jagħtu gwida biex inkomplu insaħħu il-kultura favur aktar saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol fil-qasam tal-kostruzzjoni filwaqt li permezz tal-BCA intejbu il-kwalità kif isiru proġetti ta' kostruzzjoni f'pajjiżna.